Il-Ministru Chris Cardona ma jara xejn ħażin fil-fatt li kellu jikkoreġi d-dikjarazzjoni tal-assi tiegħu wara li għal xi raġuni meta ppreżenta l-ewwel darba ħalla barra dak li daħħal fl-2012 mill-onorarja parlamentari. Kien nhar il-ġimgħa li Chris Cardona flimkien ma' Mari Luis Colero Preca u Manuel Mallija ippreżentaw korrezzjoni għall-ewwel dikjarazzjoni tal-assi tagħhom u fil-waqt li qalu li kienu nisew jiddikjaraw l-onorarja fil-korrezzjoni li ppreżentaw żiduha. L-ewwel dikjarazzjoni ta' Chris Cardona saret nhar lejt il-kbir u staqsejna lill-Ministru Cardona jekk jaħsibx li l-fatt li korreġa d-dikjarazzjoni tal-assi inaqqas il-fiduċja tan-nies f'dawn id-dikjarazzjonijiet. Aħna konna diġà iddikjarajna l-onorarja tagħna fid-dikjarazzjoni tal-Parlament minn kien membru parlamentari bħali fil-leġislatura l-oħra kont diġà ddikjarajta. U issa inkludejta wkoll f'dik li ppreżentajna aħna lill-uffiċċju tal-Cabinet fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Ma stax allura di tagħmilha qabel? Le, għamilta fil-ħin li realizzajt li tittamela u għalhekk għamilt l-addizzjoni. Ġifieri qabel kienet diġà dikjarata, l-onorarja tal-Parlament kienet diġà dikjarata, però issa da dikjarata wkoll fid-dikjarazzjoni tal-Cabinet. Skont stħarriġ tal-Malta Today, wieħed minn kull 6 min nies biss jemmnu lill-Ministri u s-Segretarji Parlamentari tal-Gvern Laburista fid-dikjarazzjoni tal-assi tagħhom. Staqsejna lil Chris Cardona wkoll x'inhi r-reazzjoni tiegħu għal dan in-nuqqas ta' fiduċja min-naħa tan-nies. Il-poplu ma jemminx jidher id-dikjarazzjoni tal-assi li jagħmlu il-politiċi kollha, ġim xi ħaġa li qed issir issa, ġifieri ilha ssir. Ovvjament għandhom id-dritt tal-espressjoni tagħhom il-poplu, mbagħad kulħadd għandu responsabilità tiegħu individwali bħala politiku. Il-korrezzjonijiet għad-dikjarazzjonijiet tal-assi u ġimagħtejn wara li l-Ministri rispettivi ippreżentaw id-dikjarazzjoni tal-assi fil-Parlament u fil-korrezzjonijiet qed jgħidu li d-dikjarazzjoni oriġinali tas-sena li għaddiet ma kienitx korretta. Il-Ministri kienu kostretti jagħmlu dawn il-korrezzjonijiet wara li kien dan l-istazzjon li ġibet l-attenzjoni tal-Ministri infushom illi d-dikjarazzjoni tal-assi tagħhom ma kienitx waħda korretta.